Issa l-oħra, l-investiment fuq il-pensjonijiet u l-benefiċċji soċjali kien l-akbar wieħed fl-istorja ta' pajjiżna, kif ikkonfermat minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fi stqarrija l-Ministeru għall-Politika Soċjali wkoll qal li dan l-investiment soċjali wkoll irdoppja meta mqabbel ma' 12-il sena qabel. Dan hekk kif issa l-oħra, l-investiment kien ta' kważi 700 miljun euro aktar mill-2012. Issa l-oħra, il-benefiċċji kollha kemm dawk kontributorji kif ukoll dawk mhux kontributorji tħallsu kważi 1.5 biljun euro. Meta mqabbel ma' sena qabel, l-investiment kiber bi kważi 166 miljun euro. Din kienet l-akbar żieda li qatt ġiet irreġistrata f'sena waħda fl-investiment soċjali. Analiżi ta' ċifri turi l-aktar li benefikaw kienu pensjonanti u anzjani u familji bit-tfal, kif bejnietom ħadu aktar minn 80% ta' ħlasijiet tal-benefiċċji kontributorji u mhux kontributorji. L-investiment fuq il-pensjonijiet tal-irtirar tal-invalidità, tar-romol u tal-età mhux kontributorja flimkien mal-bonus li jitħallas separatament lil dawn il-benefiċjarji kollox żdied b'aktar minn 100 miljun euro u laħaq il-1.16 biljun euro. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll issa l-oħra il-familji bit-tfal gawdew mill-akbar żiediet qatt mogħtija f'sena waħda, kemm fil-benefiċċji li jitħallsu għat-tfal u kif ukoll fi ħlas tal-benefiċċju addizzjonali għall-għoli tal-ħajja. Bejniethom dawn żdiedu bi kważi 45 miljun euro f'sena waħda biss. B'dawn jinkludu iċ-Children's Allowance u anke l-allowance speċjali ta' 500 euro fis-sena għal madwar 10,300 student li jkomplu bl-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja. Kważi 107,000 persuna gawdew mill-benefiċċju addizzjonali tal-kola fejn kollox gawdew aktar minn 42 miljun euro. Il-Ministru responsabbli Michael Falzon stqar li l-istatistika mhux biss turi kemm kibret il-firxa tal-investimenti soċjali, iżda wkoll il-progress li sar bis-saħħa tat-tisjieħ tal-ekonomija tal-pajjiż. Dan hu rifless f'rati rekord ta' impjiegi l-inqas livelli ta' qatt u tnaqqis fil-faqar u dipendenza soċjali, tant li fuq medda ta' xar snin l-att ta' dawk fuq l-assistenza soċjali niżlu b'62% filwaqt li persuni fuq l-assistenza għal qatt niżlu b'92%.